29 ta' april jispiċċa l-aħħar episodju ta' Giselle. Nistennu l-aħħar episodju għasna minn wasa għandna sa'. Se tikteb xi ħaġa oħra? Ivan, the script les diġà jismu Long Break. Jismu Long Break. Sitt minn nies bdew jiltaqgħu f'postijiet sigreti u jaħdmu fuq proġett ġdid. Tiġi formata Take Two. Jikber it-tim. Action. U jiżdied ix-xogħol. Nhar it-tlieta jibda l-evangelisti. Kull ma ngħid ħaġa waħda, erba' evangelisti. Li għandha l-istorja differenti minn Giselle għax tibda mill-ewwel. Ma tafdanix jiġifieri. Ħaddejt forsi kellha raġuni biex toqtlu. Feqgħa tkun nobżol li Frank kien jagħmilha madat tibda nisa. Sejtuq lajtu grazzja mil-bambin. It-tlieta 30 ta' settembru, l-evangelisti, titilfuħx.